Beda kollox ġifiri jena mibdu kont zaħir, kont dilettant tal wrestling. Mindu kelli 7 snin, niftakar kelli il-parti tal-praċettu qed nagħmel abduni bil-video, qed nagħmel l-arm wrestling u għed kont ġifiri għadni bil-libsa. U bad dejjem bqajt l-iskola, ġi bar, bqajt dejjem nagħmilha ta' dak iż-żmien ta' dilettant illi kont, u bad jisu daqs 2014 kont ħadd l-ewwel competition kienet saret ġewwa San Ġuljan. U niftakar kont weġġel dik il-għażela u waqaft u għamilt 4 snin wieqaf, imbagħad 2018 kienna l-ewwel waħda wara li rġajt dħalt f'dan l-isport u ntqajt mal-training partner tiegħi Stefan. Lejna kien 5 snin ilu u bqajt fuq dan l-isport. Bdiet nitrejn ma' Stefan ma' training partner tiegħi u dak iż-żmien meta ppruvajtu ma xi kont inħossi li jiena tajjeb. Għadd kemm jiena weak. Fimt dan huwa professional arm wrestler u minn dak iż-żmien law bqajna nitrenjaw dejjem flimkien, illum il-ġurnata tlajt livelli oħra u bqajna dejjem dan l-isport. Iva, dika daqs sena u 3 xhur ilu kont iċċellenġjajt iċ-ċampion tad-dinja Božidar Simenov huwa proprju hawnhekk f'dan fejn qegħdin f'din il-lukanda. New Form Fitness Club kien wieħed mill-main sponsors tiegħi li kieku ma kienx u l-lukanda d-DB San Antonio kieku ma sar xejn. Dakinhar jiena kont eċitat ħafna, irrid nara peress li kont qed norganizza kollox jiena rrid nara li kollox imur sewwa kif suppost, kelli atleti oħra li kienu qegħdin jieħdu sehem ukoll, allura rrid nara li kulħadd qiegħed sejjer tajjeb. X'ġara? Ġara illi meta inti qed torganizza arm wrestling event ta' dak il-kalibru mondjali illi kien segwut minn kważi d-dinja kollha ġillum il-ġurnata kulħadd jaf min jiena barra Malta. U li ġara kien ready go u minn flok jiena mort għall-pożizzjoni li dejjem imur is-soltu inftaħt u hemmhekk fejn ċarrat il-bicep mal-ewwel round. Kien laqqa stejt forsi minn dak kollu li organizzajt u minn dawk il-preparamenti kollha kieku tgħid tlift imma ħadd esperjenza ta' 5 rounds. Jiena dik ma ħadtix ukoll għaliex jien mal-ewwel round kont weġġajt. Issa għaddiet sena u jisu xahrejn bħala saħħa għadni qiegħed nirkupra għadni minix b'saħħti daqs kien kont qabel, però qiegħed bħala teknika qiegħed livell aħjar milli kont. Għaliex issa peress li m'għandix is-saħħa li għad kelli qabel allura qed noqgħod iktar fuq it-teknika. Proprju daqs jisu xahar ilu mort nikkompeti ġewwa l-Italja fejn hemmhekk kienet issir competition importanti ħafna għal kwalifikazzjoni għal East versus West ġewwa Istanbul. Xi tfisser? East versus West hija waħda mill-aqwa promotions dal-ħin tal-arm wrestling illi xi ħadd minn North America jiċċellenġja xi ħadd mill-Ewropa għalhekk tiseħħ East versus West. Issa dan it-tournament li mort jikkwalifikaw biss min jieħu l-ewwel. Min jieħu l-ewwel post fil-Pro Division. Jiena dħalt għaliha u ġejt l-ewwel post. Ħadd il-premju għaddejt mill-kwalifiki. Issa jiena ġejt magħżul biex immur nikkompeti ġewwa Istanbul għal din il-promozzjoni mondjali. Meta tikkompeti barra, ħadd nisma' l-ispejjeż. Għandek flights, għandek accommodations, għandek forsi l-fees li qed tikkompeti fihom, titkol, ifhimni, jiena qiegħed waħdi. Federation kulħadd jaf li mawx tal-arm wrestling, allura jien qed nassorbi l-ispejjeż kollha waħdi. Diffiċli. To be honest, jiena kwalifikajt għal din il-kompetizzjoni importanti, East versus West. Il-fondi huma akbar, ġifieri ħadd tkun naqra diffiċli biex imur nikkompeti. Għalkemm irsistejt u għamilt ħilti kollha biex jiena nikkwalifika, xorta ħadd tkun ta' problema biex jiena mmur nikkompeti hemmhekk. Ġifieri mill-Italja rnexxieli noħroġ ta' suċċess u għallejt anke isem Malta, però biex immur ġa Istanbul ħadd tkun daqsxejn ta' problema jekk mhux ħansib għajnuna sponsoring individwali għalija.